Grazzi ħafna tal-li ġejtu għal din it-taħdita speċjali tal-lum, mhux hekk għandna lil Dorothy. Dorothy għandha l-qalba kemm il-Malti u kemm il-mużika. Fil-mużika m'hemmx għalfejn nispjega fit-tul għax hija kantanta stabbilita llum fix-xena lokali u anke lil kultant għax hekk tmur. Fil-Malti forsi mhux kulħadd jaf li hija gradwata kemm f'livell ta' BA u milux spiċċat masters sewa MA sewa fuq dan is-suġġett fuq il-nannu tagħha u l-kanzunetti tiegħu. Jiena se nieqaf hawnhekk. Il-direttur imma qalli biex ngħidilkom li meta niġu għall-ħin tal-mistoqsijiet importanti kulħadd juża dal-mikrofonu. Qiegħed biex nirrikordjaw mhux għall-vuċi ġifieri, ma biex nirrikordjaw dak li nkun qed ngħidu. Tajjeb inħalli fidejk Dorothy. Mela nsellmilkom jien ukoll l-ewwel nett u nirringrazzjakom ħafna tal-li ġejtu hawnhekk illum. Qed nieħu gost nara kemm familjari li l-Gaetano jafuh sew ovvjament u nirringrazzjakom ħafna għaliex wara kollox dit taħdita u anke r-riċerka kienet frott il-kontribut kbir li tajtu intom ukoll. Apparti minn hekk nirringrazzja wkoll lil forsi min ġie għaliex kien jaf li l-Gaetano jew ġie għaliex qatt ma sema bih ukoll u jixtieq ikun jaf iktar dwaru. Forsi għal min qatt ma sema b'Gaetano Buttigieg kemm nagħtikom introduzzjoni żgħira tiegħu. Gaetano kien sar popolari fil-ħamsinijiet u s-sittinijiet għaliex kien jaddatta għal Malti il-lirika tal-kanzunetti Taljani u Ingliżi mit-top 20 u Sanremo ta' żmienu. Ma kienx jagħmel translation, ma kienx jagħmel traduzzjoni tagħhom, imma kien jagħtihom ambjent Malti u allura kienu jappellaw iktar għal Maltin li kienu jisimgħuhom fuq ir-rediffusion. Però qabel ma nkompli nidħol fid-dettall dwar Gaetano u l-ħidma tiegħu fil-kanzunetta, nixtieq ngħidilkom ftit min kien għalija Gaetano. Gaetano qabel xejn kien in-nannu u nista' ngħid li jien gawdejtu ħafna għaliex qabel xtrajna d-dar fejn noqogħdu illum. L-ewwel snin ta' tfulija tiegħi għamilthom għand in-nanniet. U kien jispikka ħafna il-karattru ferriħi tiegħu. Fil-fatt nista' ngħid li kemm jiena u anke naħseb in-neputijiet b'mod ġenerali l-ewwel li ltqajna mal-kanzunetta kien permezz tan-nannu Gate għaliex konna nieħdu gost inkantaw il-kanzunetti tiegħu mingħajr wisq ħsieb dak iż-żmien ta' x'kienet il-kanzunetta oriġinali li kienet ikanta. Imma konna tant niddakru mill-entużjażmu tiegħu, tant neħdu gost inkantawhom li għalina l-mużika bil-Malti kienet xi ħaġa tassew sabiħa. U jien niftakru wkoll ikanta pubblikament, ma niftakrux daqskemm jiftakru it-tfal tiegħu ovvjament, però fit-tmeninijiet u d-disajnijiet meta jien kont għadni żgħira, niftakru jkanta fis-swali l-iktar minħabba l-fatt li kellu ibnu l-kbir kien kappillan Birżebbuġa. Allura kien ta' spiss ikun mistieden Gaetano biex u waqt serati u waqt parties biex jiddeverti lill-parruċċani. Imma għal ħafna żmien l-apprezzament tiegħi ta' dawn il-kanzunetti waqaf hemm tista' tgħid. Kont napprezzhom għaliex kont niggusthom. Imbagħad kien aktar tard meta bdejt nitħabbeb mal-mużika bil-Malti iktar bis-serjetà u anke mal-lingwa meta dħalt l-università. Li bdejt nara fis-siwi veru ta' dawn il-kanzunetti u ma nistax ma nirringrazzjax lill-professur Manuel Mifsud ta' dan kollu. L-ewwel nett għaliex tani għajnuna imprezzabbli f'din ir-riċerka. Imma apparti minn hekk niftakru ħafna drabi konna niltaqgħu jew fil-parking area u dejjem jgħidli tinsix xi darba trid tagħmel xi ħaġa dwar in-nannu. Kien jgħidili ta' spiss u kien wieħed mill-ftit kuntatti nista' ngħid li baqa' jsostni s-siwi ta' Gaetano kemm fl-iżvilupp tal-kanzunetta, imma anki tal-lingwa, fl-iżvilupp tal-Malti. U għaliex qed ngħid fl-iżvilupp tal-Malti wkoll. Għaliex fil-waqt li diversi forzi matul iż-żmien għenu biex il-Malti jistabilixxi ruħu, ovvjament u ġustament il-mertu jingħata lil kittieba stabbiliti lil movimenti l-kbar tal-Malti bħal
moviment għaw minn letterarju, per eżempju, il-Kunsil tal-Malti eventualment, jew l-Unjoni Ewropea li ħatritu fost l-ilsna uffiċjali tagħha, ikun xira wkoll li aħna inħarsu lejn l-artisti popolari li tant ħadmuh il-Malti bimħabba u bħila fost il-poplu. U għenu biex ħafna mill-preġudizzji kontriħ kontra il-ħruxija tijaw jew il-faqar lessikali tal-Malti eventualment jiddajfu. U ma nistawx ma nsemmux per eżempju l-minħadem f'dal-qasam bħal artisti bikrin bħal Carlo Satarjano, eventualment aktar riplejna kena l-Charles Clusu, naturalment anka l-Gaetano Buttigieg. Li jisom reġaw daw bdew inislu ix-xewqa li kien diġà esprima anka ħafna qabel Gian Anton Vassallo. Li l-Malti meta inti tkun taft edu tajjeb, jaf ikun tant melodjus ukoll bħal lingwi l-oħra. U lil Gaetano għalhekk kien isuh bħala esponent ewlieni f'dan il-qasam għaliex eħel kelma kien jaf iqiegħda tajjeb ħafna. Għalkemm hu fil-kodba li ħareġ għax eventwalment kien jippubblika l-kodba wkoll bil-lirika tiegħu jgħid ħafna drabi li qed jagħti lura qisu lil Maltin il-melodiji ta' żmienhom bil-Malti. Ma naħsibx li hu kien konxju verament ta' kemm il-ħidma tiegħu se tkun importanti fl-iżvilupp tal-kanzunetta u fl-iżvilupp tal-Malti wkoll. Fettillu dan darba qiegħed 4 kelmiet kif issa ħanaraw ukoll lilu stess se nisimgħuh f'intervista jirrakkonta kif beda ikanta. U insomma, dan tant intoġob li triq ta' suċċess infetħet quddiemu. Apparti li kien kapaċi jkanta, kellu ħeffa komunikattiva, kien kapaċi wassal dak li jixtieq jgħid b'sempliċità, n-nies kienu jifmuh u kien kapaċi jipproduċi l-lirika real time. Kif toħroġ kanzunetta 50 minuti kien kapaċi qabbel waħda l-lirika bil-Malti għal-melodija u ftit sigħat wara jmur ikkanta fuq ir-rediffusion. It-tfal tiegħu ġieli jgħidu li kif ikun sema Sanremo u rrekordjah sa filgħodu jkun diġà għamel numru ġmielu ta' dawn il-kanzunetti fil-fatt biex isu kienu ħossu bħala dover lejn is-semmija biex jisimgħu kemm jista' jkun malajr bil-Malti il-kanzunetta ta' Sanremo. Li kellu kontrih, sfortunatament kien in-nuqqas ta' aċċess li jirrekordja. Mhux għax ma pruvax, prova jirrekordja ma tantx kellu aċċess għal dan. Fil-fatt, ħafna mill-mużika baqgħet fil-limiti tal-familja, ma tantx għadna nisimgħu għalhom. Forsi l-iktar waħda li għadha famuża li ġiet interpretata u rrekordjata minn diversi artisti oħra hija din. Forsi mhux il-ġenerazzjoni iktar żagħżugħa, ma jiena nafa li x'nifhem jaf kemm darba kantajta. Sewa. Mela allura llum se nkun qed insemmalkom ftit iktar minn dak. Permezz ta' din it-taħdita se nkunu qed niskopru ftit iktar minnu Gaetano Buttigieg permezz ta' tarif dwar ħajtu u dwar il-ħidma tiegħu. Se nkunu wkoll qed napprezzaw ir-realtà soċjali u mużikali li jgħix fiha għaliex il-kanzunetti ta' Gaetano huma prodott ta' żmien u rridu nifhmuhom fil-kuntest tagħhom. U biex ma nikkummentax wisq jien ukoll se nkunu qegħdin nagħmlu waqfiet simili għal daw fejn napprezzaw iktar il-vuċi tiegħu, il-lirika tiegħu, kemm permezz ta' recordings li huma rari għax tkun irrekordjatu minn nanna probabbli waqt li qed tisma' lilu jkanta minn fuq ir-rediffusion. Kif ukoll siltiet ħajjin minn għandi u Edward mifsud fuq il-pjanu. Ħanaddu għal-ewwel parti mela, ħatkun il-biografija tiegħu permezz ta' filmat qasir. Gaetano Buttigieg twieled il-Ħamrun fi 17 ta' Jannar 1923. Ommu Marija Assunta Imwielta de Guara, missieru Francesco Buttigieg, li kien fundatur tas-Soċjetà Mużikali San Gaetano tal-Ħamrun. Ta' 14-il sena daħal apprentist id-Dockyard fejn laħaq skrivan. Gaetano kien żagħżugħ mimli enerġija u attiv ħafna fl-azzjoni Kattolika.
kien mitlub jiftaħ fera tal-azzjoni fil-Marsa. Ma' tfal li kien jgħallem, kien kreattiv u dedikat. Beda jiktbilhom kanzunetti u makjetti biex jieħdu gost jirreċtawhom fil-kantina taħt il-Knisja tat-Trinità u bekk iħeġġiġhom jattendu. Jien niftakar il-Gajtan, meta kien jispiċċa mix-xogħol, kien jiġi jinżel quddiem il-Knisja, kien hemm ħanut ta' Giuseppe il-Billy Boy, kien jieħu kafè. U wara mbagħad imur jiftaħ l-azzjoni, it-tfal ikunu jistednew biex jidħilhom, u mbagħad il-ħadd kien joħodhom il-Marsa tal-Ingliżi, jilagħbu l-ballun, u hu kien jilgħab magħhom, u kien ikollu borżaħelu u jqassamilu. Jien kien imisni xi waħda. Kien jaf ilaqqa sew l-ispiritwal mal-materjal. It-tfal li kien jgħallem baqgħu jġibulu rispett kbir tul ħajtu kollha. Biċċiet minnhom saru Cappuccini, kellu Esqoq ukoll, Franz Baldacchino, Terġken Ferra. Kellu talent kbir fir-rima u kif ipoġġi l-kliem u l-aċċenti fil-kanzunetti. Naħseb Gaetano mid-dera kien għandu kun jagħtas u jirrima. Għax ir-rima kienet tant faċli tiegħu, tant faċli. Mhix imqansħa. Meta kultant tisma' kanzunetti nduna ta' tagħmel dik il-kelma biex jirrima. F'Gaetano ma ssibhomx laqgħa kollox postu. Tant ħelwin. Spiss bdew jistednuh ikanta fl-attivitajiet nazzjonali tal-Azzjoni Kattolika u għaqdiet oħra. Beda jdur ma' Malta koll. Gaetano jien meta kont tifel kien l-idolu tiegħi. Tant kont nammira il-ħila illi kellu illi dawk il-kanzunetti li bħala tfal fuq Rediffusion konna nisimgħu aħna bil-Ingliżi u bit-Taljan, f'daqqa waħda dawn ġew bil-Malti. Skoperta lina kienet, għalija kien l-idolu ġifieri jien jekk tgħid li għalija Jethro Buttigieg kien daqs kemm kien Elvis dik il-ħafna kien Pat Boone l-istess. Meta billi jiena kont fl-Azzjoni Kattolika, allura kien ikollna ħafna laqat tal-azzjoni, f'kull laqgħa li kien ikollna meta kien ikoll dawk il-serati kbar, Gaetano kien ikun hemm. U ħana kulħadd kif jgħid ħireġ Gaetano Buttigieg is-sala kollha, Gianluca għandu ċans. F'daqqa waħda kien is-sala kollha tqum kulħadd tiċab kulħadd irid jisma' il-Gaetano. Beda jieħu sem ma' Monsinjur Michela Zoppardi fil-programm Is-Sija tal-Morda fuq ir-Rediffusion. U aktar tard fuq it-televiżjoni li kien għadu fil-bidu tiegħu fil-programm fuq Min tiġi Sir Sultan. Wieħed mill-pjanisti ewlenin li kien jakkumpanjah f'dawn l-avventuri kien Edward Taljaferro. Għalija jiena Gaetano kien wieħed mill-pionieri tal-kanzunetta Maltija. Gaetano wara li kien jaqleb dawn il-kanzunetti mill-songs Taljani, Ingliżi u Amerikani għal Malti, u mbagħad beda jikteb ukoll songs oriġinali kemm il-mużika u kemm il-kliem. Iżżewweġ lil Censina Bonnici fl-1953 u kellhom 11 ulied. Gaetano kien bniedem bilanċjat ħafna u dejjem baqa' jsib ħin jgħallem, ikanta u jieħu ħsieb il-familja li tant kien jindokra u jħobb. Ħallina kif dejjem għex, ferħan, daħka u tbissima fuq fommu. Grazzi u grazzi lil Trevor ukoll tal-li uġbu jaċċetta li nintervistaw. Kif għattilkom l-ewwel tajjeb li il-lirika ta' Gaetano nifmuha fil-kontest politiku, soċjali, reliġjuż ukoll kif rajtu kien membru tal-azzjoni, lingwistiku li għex fih. Jekk neħdu il-kontest soċjali, għandna soċjetà li għadha qed fuq saqajja wara l-gwerra. Kien żmien ta' tensjoni u taqlib fi diversi aspetti tiegħu, karatterizzat minn tibdil soċjali u ekonomiku kbir. Però fl-istess ħin soċjetà li qed ħares il-qudiem ukoll lejn żminijiet moderni li kif taf imbagħad wara żmien tal-indipendenza laħqet il-qofol tagħha permezz tal-boom. Imma fl-istess ħin anke l-paċi kellha il-konsegwenzi tagħha għaliex f'soċjetà li hija dipendenti fuq l-infiq tad-difiża Brittanika kif appena tejb l-emerġenza kien jirriżulta ovvjament fil-qatt. U s-soluzzjoni waħdanija ħafna drabi dan ukoll minn barra li bdiet tiżdied ir-rata fil-popolazzjoni wkoll. Is-soluzzjoni kienet tkun li ħafna
nis kellhom jemigraw. Inħass ħafna għadda żmien u anke l-emigrazzjoni. Fil-fatt anke Gaetano għandu numru kbir ta' lirika dwar l-emigrazzjoni. Hemm waħda partikolari li jien gost inkantaha ħafna u ta' min insemmawha hija Arrivederci Malta li anke l-lirika tagħha turi kemm il-poplu kien rassenjat kważi jaċċetta s-sitwazzjoni li jinsab fiha għaliex kienet indrat l-emigrazzjoni minkejja il-luġieħ tal-firda, naturalment. Ħansemmaw biċċa żgħira minnha. Illum l-emigration drajnija fuq fommu kulħadd isemmija Maltin lejn l-Amerika l-Awstralja mingħajr ma nisbalja eluf emigraw u għalkemm neċessarja għalina lil niesna nibkuhom tħallina id-dwana kemm rajna bajnejna tant nies li ħabbejna jitilqu minna waqt li ħerġin mill-port li l-om inxejru u minn fuq il-vapur u ma jkantaw Arrivederci Malta illum ser nemigraw għalkemm intom issa qed tibkuna nibqgħu hawnhekk magħkom tixtiequna aħna meta mbagħad nagħmlu fortuna niġu Arrivederci Malta taħsbux li ma niġux ser nitilfu l-ġmiel u l-poeżija dawk il-festi sbieħ musketterija bħalek skur li le gżira Maltija ma nsibux. Biex inkomplu bil-kuntest li fih trabba Gaetano, nkomplu bil-kuntest politiku issa. Is-snin ta' wara l-gwerra fihom ovvjament żdiedet ħafna l-instabilità politika, speċjalment minħabba il-kwistjoni politiko-reliġjuża bejn Mintoff u l-Knisja li mbagħad komplet tiħrax lejn l-aħħar tal-ħamsinijiet u l-bidu tas-sittinijiet. Naturalment fuq naħa kellek il-Knisja li kienet għadha b'saħħitha aktar millum, fil-fatt kienet iċ-ċentru ta' kull belt jew raħal, terġa' kważi kull familja kien ikollha membru fiha li kien saċerdot dak iż-żmien. U kien hemm ukoll il-preżenza qawwija ta' ħafna għaqdiet reliġjużi bħal mużew, id-dottrina, l-azzjoni li kien kellu preżenza importanti fiha Gaetano wkoll. Jiġifieri nies bħal Gaetano baqgħu marbutin naturalment u lejali lejn il-Knisja u kienu jaraw il-Mintoff bħala teddida. Meta mbagħad fuq in-naħa l-oħra għandek sezzjoni tal-poplu li forsi għalkemm kienu kattoliċi prattikanti ishom inqarsu bej il-lejaltà lejn il-Knisja u l-lejaltà lejn mexxej elokwenti bi proposti ċari li eventwalment kellhom iseħħu probabbli dik kienet l-iktar sezzjoni li batiet dak iż-żmien. Lingwistikament imbagħad għandek fuq naħa l-Ingliż, il-lingwa tal-ħakkiem li beda jiddomina l-aktar oqsma importanti, kien anka s-sors esklusiv tat-terminoloġija moderna tista' tgħid mejjun ukoll mill-mezzi tax-xandir li nsertaw qed jiżviluppaw fl-istess minn li l-Ingliż qed jiżviluppa biex isir lingwa internazzjonali wkoll. U beda jsir indispensabbli għal min rid joħroġ ukoll mill-ħajja tal-eliqi għandek il-gwerra kabret ħafna l-klassi tan-nofs. Allura
ħafna xebbiet ġuventur qed jistudjaw dak iż-żmien biex isiru skrivani mal-gvern imperjali u mal-gvern ċivili. Imma min-naħa l-oħra għandek il-Malti li wkoll beda it-triq biex ikun elevat għal-lingwa ta' studju. Ġiet rikonoxxuta l-ortografija tal-għaqda tal-kittiba tal-Malti, ġie ppubblikat it-tarif fl-1924. Nino Cremona kien ukoll ippubblika ż-żewġ volumi tat-tagħlim fuq il-kitba Maltija. Il-Malti sar ukoll suġġett tal-matrikola fl-1935 u anka ir-rivisti u l-gazzetti kienu indispensabbli tista' tgħid biex jippromovu u jippopolarizzaw il-Malti. Kienu anka fil-bidu tas-seklu diġà bdew jagħtu ħafna spazju lill-prożaturi jippubblikaw il-kitbiet tagħhom. Fosthom insibu ta' Temi Zammit, pereżempju, li kien jislet ukoll diskors minn fomm il-poplu jorqmu f'kitbiet tant sbieħ. Però Temi Zammit għamel xi ħaġa importanti wkoll għaliex kien jikteb anke tarif xjentifiku bil-Malti. Allura għandek l-ewwel pass tal-Malti tista' tgħid f'qasam li qabel qatt ma kellu aċċess għalih. Kien hemm il-ħtieġa wkoll li tibda tinbena letteratura ġdida. Il-kittiba żgħażagħ dak iż-żmien xtaqu jimxu bl-istess ritmu wkoll tal-kittiba barranin. Fil-fatt l-ewwel pass imbagħad ħadhom il-moviment Awmin letterarju li beda jinkoraġġixxi din il-kitba kontemporanja fix-xejriet kollha tagħha. Sappostu fit-teatru wkoll permezz ta' Francis Eber, dan aktar il-qudiem fis-sittinijiet. U daħal anke fl-ambjent istituzzjonali sar lingwa uffiċjali tal-rati, ovvjament bħala għodda politika sa ċertu punt biex jieħu post it-Taljan. Il-Malti u l-Ingliż ukoll it-tnejn li huma kellhom prominenza fuq ir-rediffusion. Fil-fatt, mis-sitta ta' filgħodu tista' tgħid sal-11 ta' bil-lejl l-aħbarijiet, quizzes, programmi għan-nisa ta' Carmen Carbonaro kien ikanta fuq ukoll in-nannu, kienu għajn ta' edukazzjoni popolari u kien jisma'hom kulħadd fl-istessin kienu mudell għad-diskors bl-Ingliż u l-Malti Standard. Madankollu, fi kwestjoni issa li m'għadix bejn l-Ingliż u t-Taljan imma bdiet issa tieħu żvolta ġdida bejn isu bil-lingwiżmu modern, issa ngħid tilwima sottili bejn il-Malti u l-Ingliż. Naturalment il-Malti xorta kien għadu jinħass bħala il-sin maħkum meta jitqabbel ma l-istabilta li kien diġà jgawdi l-Ingliż. U aktar ukoll anka s-soċjetà Maltija isa kienet fi żmien fejn ridet tkisser l-iżolament tagħha u tiddakkar kemm jista' jkun minn influenzi Ewropej. Fil-fatt, anka meta eventualment dit l-edukazzjoni, din il-ħaġa kienet tinħassu ukoll l-idea li tagħti identità ġdida li lek innifsek issa bdejt nistudja mela issa nistħi mill-eruq tiegħi. Tajjeb. U din it-tiftixa għal din l-identità ġdida affettwat ukoll il-mużika li iż-żgħażagħ ta' dak iż-żmien kienu jieħdu gost jisimgħu jew jassoċjaw ruhom magħha. U x'kienet allura realtà mużikali li kellu żagħżugħ bħal Gaetano dak iż-żmien? Mela l-ewwel nett kien hemm lana li għadu qed jipprova jibqa' validu u relevanti permezz ta' personaġġi bħal Carlo Satariano, makjettisti bħal Fredu Spiteri u Charles Cluse u aktar tard anke Annejja bħal Bambocciu. Li daw bdew jesperimentaw bi stili differenti tal-għana, bdew jippruvaw biex jimmodernizzaw għal-għana, jew ituwa ritornell, jew kollha kor, jew ritmi li jvarjaw fl-istess kanzunetta. Kienu kollha tentattivi biex l-għana issa taġġorna ruħha għażminijiet moderni. Fil-fatt, aktar kmini minn hekk, kienet diġà l-għana provat tagħmel l-istess ħaġa fil-fatt permezz nistgħu nsegwha din ħaġa permezz tal-ġabra ta' Andrew Alamango, Malta's Lost Voices, fejn ġabar ħafna minn dawn ir-recordings li kienu saru l-ewwel recordings tal-Maltin fit-tletinijiet li marru jirrekordjaw fuq Tunes u Milan. U fuq l-istess vapur kellek personaġġi li kienu Annejja bħax-Xudi u s-Semenza. U kellek minnaħa l-oħra kantanti liriċi.
jew inkella personaġġi oħra terġa' mix-xena tad-divertiment bħal Maestro Vincenzo Ċappara li kien imqabbad biex jikteb għall-Annejja. U din hija ħaġa simbolika tista' tgħid ta' kif kien prova jsir dan it-tlaqqih bejn Lana u l-kanzunetta. Imma anka f'dan is-sens tista' tgħid li Lana kienet diġà tipprova qed tinża ħafna mill-karatteristiċi tagħha b'dan mod għax anke biex tirrekordja biss. Lana normalment hija twila u biex tirrekordja fuq id-diski tal-faħam dak iż-żmien kellek tirriduċiha bil-forsa għal 8 minuti. Jiġifieri għalkemm pruvat tagħmel dawn il-passi dejjem isa baqgħet tinqata' mill-ġeneri l-oħra li kienu preżenti dak iż-żmien. Pereżempju kellek il-mużika Ewropea mbagħad invażjoni sħiħa permezz ta' Rediffusion mill-Festival ta' Napli pereżempju. O fa signorinella nanza scuola pure tu, te piglia sigaretta quando accatta per papà, te mette già un rossetto come vide fa mamma. Il-Doris Day ovvjament ma stajniex inħalluha barra. Whatever will be, will be. The future's not ours to see. Que será, será. What will be, will be. Sanremo, naturalment. Su un campo di grano che dirvi non so, un di Paperina col babbo passò e vide degli alti papaveri al sole brillar e lì si incantò. La papera al papero disse papà, tappare i papaveri come si fa? Non puoi tu pappare i papaveri, disse papà. U għanna it-Sekino d'Oro, qed ikanta kantant Malti Raymond De Bono. Col fiocco rosso mi è volato sulla mano, poi saltellando tra dito e dito mi ha beccato piano piano, quello che cerco non è la tua mano, mi ha sussurrato scuotendo il capino, voglio soltanto un tuo bottoncino per regalarla al mio amore lontano. Sewa kellek ukoll il-bidu tar rock and roll, anka rock and roll Taljan li wkoll influenza ruħu minnu Gaetano. Il tuo bacio è come un rock che ti morde col suo swing, assai facile al knockout che ti fulmina sul ring, fa l'effetto di uno shock e perciò canto così. U anka il-melodiji Sudamerikani ta' Sfin. Ħafna drabi huma melodiji biss mingħajr. L-ħart li tal-li semmejna mela allura kienu kollha daqqitta ħarta għat-tradizzjoni tal-għana fil-fatt. Anka mbagħad bl-introduzzjoni tat-television eventwalment u filli qed tara l-Annej bil-bisraħli u naħa l-oħra għandek il-kantant ta' Sanremo biċ-ċoff u l-ġlek u xi korta sinjorini l-aħħar moda. Hemm in-novità tal-mikrofonu wkoll, issa ironikament il-mikrofonu qiegħed hemm biex jgħin li l-kantant jinstema fuq l-orkestra, però beda jdaħħal ukoll id-dinamika fil-vuċi. Mela fuq għandek l-Annej bħanġra daqsiex. U naħa l-oħra għandek il-kantant li qed jilab bil-dinamika ukoll. Allura anka dil-ħaġa bdiet iddaħħal ċertu sens ta' emozjonaliżmu fil-kanzunetta, l-idea li tkun fan inti ammiratur ta' xi ħadd. U bdiet il-television kompla jsaħħu dal-irwol tal-kanzunetta bħala performance issa, li mhux biss tfaħħar il-kantant għal-fatt li jaf kanta, imma għal-manjieri tiegħu, għal kif jilbes, kif jiċċaqlaq fuq il-palk, etc. U ovvjament ir-riżultat ta' dan l-għana kompla jemarġina iktar ruħu u jingħalaq fih wienet jew spazji apposta lih. Sar idioma statika ma setax jibqa' jiżviluppa. Kien hawn sforzi li reġgħu pruvaw jipprovduh bħala divertiment popolari, imma in-nies jisa aċċettatu bħala wirt l-intilef issa ritratt għal-ġol vetrina.
Jgħatem fakkarna fi żmien li modi ma mhuwiex xi ħaġa li bih nista' nesprimi l-identità ġdida tiegħi. Sewa? U l-problema kienet li dan il-kontrast bejn l-għana u l-kanzunetta imma beda jinfirex ukoll fil-livell tal-lingwa. U l-Malti malaj xerdu ilu li hu lingwa jibsa issa gutturali ma toqgħodx iktar għal daw il-melodiji ċivili jekk mhux ukoll kważi pastaża. U issa kien hemm perjodu fej isu f'dil ħeġġa sfrenata biex kulħadd jilbes il-ġdid u jidentifika ruħu mal-ġdid kien lest jinża ħafna sfumaturi oħra li jsawru l-eruq tiegħu, xi kultant iktar milli jmiss. U għalhekk hawnhekk jidħol fix-xena Gaetano Buttigieg u f'dal kuntest li jrid jiġi apprezzat u evalwat. Gaetano ma reġax dar għall-għana, anzi mexxa mal-filosofija ta' if you can't beat them, join them. Issa għandna dawn il-melodiji, dawn huma l-melodiji li jħobbu jisimgħu l-udjenza tal-lum u allura se nipprova nagħtihom dak li hu ta' żmienhom imma bil-lingwa tagħhom. Kif għattilkom, ma bedixu biss, kien hemm diversi makjettisti u kantanti oħra li kienu qed jagħmlu l-istess ħaġa, però Gaetano kompla jippopolarizza din l-idea u jisfrutta dan is-suq b'lirika sempliċi kif għattilkom iktar kmieni u intelligenti wkoll, però. U l-Maltin laqgħuha tajjeb għax wara kollox il-Maltin jieħdu gost jisimgħu bil-Malti meta il-Malti jkun imqiegħed tajjeb. Allura il-vojt kbir li ħalla l-abbandun tal-għana kienet jimtela issa b'xi ħaġa li f'widnejn is-semmija kellha l-ħlewwa fl-istess ħin tal-kanzunetta li xtaqu jisimgħu imma bil-lingwa tagħhom u din bil-mod il-mod dit iddajjef fl-attitudni li l-Malti ma jistax jitkanta li mhuwiex melodjus. Ħa nisimgħu lil Gaetano stess jgħidilna dwar dan u kif beda jkanta u biċċa intervista li jogħġbu jagħtili Manuel u waqt programm aktar tard ta' Manuel Mifsud u Charles Caruana mill-Anja l-Kanzunetta. U nexxielhom jerġgħu Manuel jirrakkunta li kemm saba bitqila biex imur Gaetano f'dan il-programm għax kien qisu qed jerġa' jqajjem il-laġru mill-mewt wara ħafna żmien. Però interessanti xi jgħid ukoll. Il-Maltin kienu jridu jixtiequ li dik il-mużika sabiħa li taħban ma' widnejhom tal-festivals li kienu fil-bidu speċjalment ta' Sanremo u hekk kienu jixtiequ xi kliem iktar sabiħ. Allora pereżempju Lazzarella u dawk is-songs Taljani żbieħ tal-antik qed iddifhmu dak kollha qlibthom kważi jien. Ekku, ġifieri tajt rkaptuli u b'suġġetti żbieħ. Pereżempju kif jiltaqgħu il-ġuvni max-xebba u kif il-familja kif għandha timxi u hekk u tajnihom skop reliġjuż kważi. Kif kont tisma' dawk il-festival. Eżatt. Kif kienet tok waħda. Kont nirrekordjahom anzi. Nirrekordjahom imbagħad mill-ewwel ġieli mort Radio City darba mort eżatt wara l-festival hemmhekk. Mort inkanta wara xi xi kien hemm tifhem. X'kien li ħajrek tikteb Gaetano, ħa nipprovaw nieħdu daqsxejn fil-bidu tiegħek aħna meta qalt l-ewwel darba biex tikteb. Propjament. Il-bidunet nista' naħseb jiena minn għalija li jekk kien hemm konna l-Azzjoni Kattolika l-Marsa u kellna fiera kbira kienet tal-missjoni u l-patra għalli tiġi mija jinti għalli semmorru namlu appell fuq il-television fuq il-rediffugi kien għadu l-belt. U għatlu iwa jien. U sadatat għat naħseb x'nista' nagħmel biex ngħinu. Qed tifhem. U għamil dik il-bongo. Qed tifhem tal-missjoni. U ħarġet sabiħa hekk u kantajta speċi u mbagħad kien hemm Franz Buttigieg l-announcer. Kif spiċċajta. Rasa il-gejt għalli intax ma tkantax. Ġifri qabbiltilu. Qabbilta u kantajnija. Ma bħala propaganda. Sabiħa di kienet tikelli xi ċansi darba. Nsamaħilkom ukoll. Ejwa, u għajna għaddejjien insomma mbagħad minn hemm. U mbagħad f'ċertu żmien bdejt meta rajt li pereżempju ma kontx nista' ninqeda bil-medja. Allura bdejt nipprova nistampa l-kodba, anzi qabel hekk kont nibgħat xi songs. Tony Aġus kien jagħmel il-nofsija ta' Tony Aġus fl-ofsinhar kienet tkun ħelwa hekk insomma kien jippreżenta Charles Arrigo u warajh bdejt insomma mbagħad ħanibda nagħmel xi ħaġa jien għax kienu ħajruni tal-familja jgħidu li u għamilhom inti l-kodba.
U fil-fatt fl-20 ktieb. Gaetano, x'kienu s-sorsi tiegħek għall-kanzunetta? Minn fejn kont ġibhom? X'kienu lejjun ħanejtek? Bej, unnek kienu Sanremo, per eżempju. Sewa, Sanremo ġifieri hawnhekk konna korretti, veru li. Ekku. Kien itina ħafna skop. Għax għandek il-mużikalista, fimtni? Ġifieri qed tibni fuqha. U kif kienu jkunu popolari ħafna. Kienu jkunu popolari u fejna ftjun li jaqbad malajr, jekk titgħallem xi ħaġa tgħallem għax jaħduha, qed tifhem. U dawk li s-sources kollha tiegħi jiġifieri. Sewa, imma Ingliżi kellek ukoll. U Ingliżi wkoll kelli jiġifieri, songs Ingliżi l-istess li kienu idoqqu ma' widnejja qed nagħmelhom. Sewa, ġifieri l-importanti l-bażi mużikali. Daqshekk. Tkun bażi mużikali popolari li tolqot. Daqshekk. Li tolqot. U li ngħid biha nista' nagħmel suġġett sabiħ nibni għat-tajjeb hekk għas-sabiħ. Din interessanti, ħafna drabi għada suġġett mibni għat-tajjeb u għas-sabiħ, anka fid-daħla tal-kodba tiegħu. Kienet isa l-missjoni ewlenija tiegħu. Fil-fatt anka l-isfond li trabba fih Gaetano huwa wieħed reliġjuż u kien hemm anka min diġà anka kittieba jippruvaw jagħmlu kellhom jisu il-missjoni anka fil-bidu tas-seklu. Kienu jippubblikaw kodba li jisom jiservu tal-modell onest tal-kif wieħed għandu jgħix, pas-sensiela ta' ħu fidejk u waqra, ħafna mix-xogħol ta' Giuseppe Muscat Zoppardi wkoll. U anka ta' Alfons Maria Gallia, il-kodba tal-modija ta' żmien. L-idea kienet li jedukaw u jgħalmu anka l-kanzunetta ta' Gaetano, kważi kollha kemm hi, hekk kienet, biżbiż dan kien jiktibhom ħafna drabi biex ikantawhom waqt il-ħarġiet tal-azzjoni. Jiġifieri għandek kanzunetta li waqt li qed tiddeverti qed tindokra fl-istess ħin. U se nsemmalkom silta żgħira minn waħda minn dawn, id-dinja tarantella. Giuseppe jgħid lil Marija jekk nirbħu l-lotterija, żgur ngħixu bla tbatija, ħajjitna poeżija, mal-flus il-għawċ jinqala u għalkemm għandu bil-ħala, bl-inkwiet iħossu mbala, kollox tarlu marriħ, għax id-dinja hekk mimlija kollha ħolm u fantażija, kastelli nibnu fl-arja ta' pjaċir u ta' tgawdija, proġetti fuq proġetti aħna nfasslu kwantità, ma ta' dinja kollox jgħaddi tieħdu xejn bis-serjetà. Il-familja jafu jkomplu. Xi kultant anka forsi f'dawk li ma kinux indirizzati għat-tfal tal-azzjoni kien iwissi wkoll b'nofs ċajta. Pereżempju, ssib raġel sewwa li għadu bl-anzun, jekk tieħdu bil-ħlewwa, iġibu beċċun. It-tfalu joħroġlok ikun fih gost sal-ħwejjeġ jonxorlok jieħodlok il-post. Kien jgħallem ukoll biċ-ċajt. Fl-istess ħin kien artist aċċessibbli ħafna. Kif għattilkom, daqqa jkanta fiswali tal-azzjoni, daqqa fil-parroċċi, fuq il-rediffusion, fil-parties, dak li xtaq jwassal allura kien waslu faċilment. U seta faċilment ukoll juri fil-prattika li l-Malti meta ikun imqiegħed tajjeb, kapaċi jkun tassew melodjus. U li seta jkollhom fil-verità il-semmija kanzunetti bil-Malti ta' żmienhom. Sewa, ħanaddu issa għal xi aspetti interessanti fil-lirika tiegħu. L-ewwel net interessanti ħafna li l-lirika ta' Gaetano hija dokument ta' l-istorja soċjali ta' żmienu. Fil-bidu għat ma kienux traduzzjoni, fil-fatt rar issib traduzzjoni kelma b'kelma laqas naħseb li għandu fil-fatt, imma l-versi jappellaw għall-udjenza Maltija huma ritratt ta' żmien li oriġinaw fihom dawn il-versi. Żmien is-servizzi, jekk għandu rock and roll li semmi Teddy Boys, nis li ġemaw it-tappijiet biex forsi jirpu xi premju, l-emigrazzjoni kif semmejna. Fil-fatt se nsemmalkom ir-recording tiegħu stess ta' Kingsway. Hawnhekk il-belt iffullata bin-nies laqsem fejn toqgħod labra fil-fatt. Huwa żmien ta' kif minn kull rokna ta' Malta kienu jiltaqgħu it-tfajliet u l-ġuventuri l-belt u jieħdu gost jisimgħu il-jazz u jieħdu gost fil-briju li kienu kun hemm il-belt. Il-kanzunetta il-belt fit-triq ideali jew inkella Kingsway Valletta. Mur il-belt
ċertu kuljum fil-axija sib Kingsway mimlija nis jippassiġġaw. Sajfu xitwa ditri imballata bin-nies iffullata bil-fors tiskantaw. Għax minn Wembley sa kważi l-Main Guard ta' Alabra żgur ma tiġix fl-art. Kemm nista' kull lejla narraw fejn il-belt fi triq il-jali x'jagħmlu kuntenti l-kol jippassiġġaw għaliex għax Kingsway ideali min tal-Air Force soldati u Bahrin min iżjed turisti jew Maltin x'jagħmlu ronda wara ronda Kingsway til-għajnu nizli ronda wara ronda et jagħmlu l-passiġġata. Ovvjament, fil-li għandek il-lejl u l-briju tal-lejl u fil-li fil-ħodu mbagħad tisma' iż-żraben ifaqqaw mal-art il-belt fil-changing of the guards. Ma xi marċin fa. Sen semmalkom biċċa żgħira, ma tistax ma tiggustax id-dettall li jitfa' f'kull kanzunetta. Jekk tidħlu l-belt xi darba s-sibt fil-għodu x'gost taraw, minn Putirjal deħlin fil-ħin soldati jimmarċaw, dritti very smart, minn ġo Kingsgate sal-Main Guard. Dak il-marċin fa nar ta' sibt f'xi l-10 kwart, bisarbuni faqqa fl-art, is-soldati deħlin smart. Dak il-marċin fa trid tarhom il-bel deħlin, mal-banda mixin dritt wara xulxin ir-reġmenti tal-Maltin. Nisi ħarsu jikkustaw kif lil dawn jaraw. B'dak il-marċin fa nar ta' sibt f'xi l-10 kwart, is-soldati jidħlu smart jibnu l-asas fil-Main Guard. Tinnota wkoll kemm kien jinqeda bil-kelma vera ħafifa, anka mit-taħlita tal-Malti u l-Ingliż fl-istess ħin. Ġifieri kien jinqeda b'Malti minn fom in-nies. U jagħmlu dokument minn fom in-nies fil-fatt il-lirika tiegħu. Fil-fatt kif għatilkom tinduna kemm anke l-qasam tal-militar dak iż-żmien kien diġà daħal sew fil-Malti. Oħra, kulħadd iġemma t-tappijiet. F'Malta l-kumpaniji kollha irvellaw u kull ġimgħa tisma' li jorganizzaw ħafna competitions, radios, televisions u salt premjijiet kollox babaw. Bekk qegħdin jagħmlulna inkoraġġiment nixtru l-prodott tagħhom ma nażlux bl-amment għax jistgħu jagħtuna jekk trid il-fortuna xi rigali bih tibqa' kuntent. U għalhekk f'dan iż-żmien Malta kollha l-istess ħaġa kull imkien. Kulħadd iġemma t-tappijiet b'mod jew ieħor jidħol għal kontestijiet. Tara li t-tifel taċċetta għax jixtieq jirbaħ l-ambretta kollu tappijiet fil-bwiet. Kulħadd iġemma t-tappijiet taħt is-sufra sibu liri u nofs lirit. Tgħidlek forsi Katarin nirbaħ xi washing machine u għalhekk kulħadd iġemma t-tappijiet. Se nkantalkom oħra dwar l-immigrazzjoni, l-ewwel darba li se nkanta hija dwar inkitbet fi żmien il-kriżi ta' Suez meta tkeċċew il-Maltin immigranti ekku tafuhom senduqhom tista' tgħid. U hija mill-perspettiva ta' dal-immigrant li spiċċa ta' din vittma ta' din is-sitwazzjoni. Il-Maltin fl-Eġittu żgur qatt ma bsarnija dil-miżerja kbira li waqajna fija. F'dan il-pajjiż emigrajna hawnhekk
pajis u kien b'xortina. Ħdimna u rejna ħilitna biex sirna sinjuri żgħar. Immissa li fi Swejz kien hemm dil-kriżi weħilna ma nasser intortament għax billi aħna l-koll suddit Ingliżi lilna l-gvern Eġizzjan ħaqarna inġustament lil Maltin fl-Eġittu ħejna ser xamlilna. Kull ma kellna ħwienet djar u ġid qabdilna. Salin asħabba ser ilna keċċina wkoll mill-pajjiż. Din ma tinsabx ippubblikata fil-kodba, probabbli kien ikun mistieden f'xi sera tal-ġbir ta' fondi għal dawn l-emigranti u kien ikun għamel il-kanzunetta biex ikanta dakinhar. Però mbagħad bil-kontra għandu waħda Hey Juice li bil-kontra issa minflok qed tiddeskrivi l-uġieħ ta' dawn in-nies li qed jitilqu qed ħeġġiġhom biex imorru. In-nanna tgħidli li r-rediffusion kienu qalulu ngejtu paċenzja, aħna nabżon li n-nies jibbenefikaw minn dawn l-iskemi li qed nofrulhom biex jitilqu, kemm jista' jkun tfakkarhom kemm kera l-emigrazzjoni, imma prova ħeġġiġhom biex jieħdu vantaġġ mis-sitwazzjoni. U fil-fatt hawnhekk qed isemmi qed iħeġġeġ anzi lil dan iż-żagħżugħ modern qed jgħidu Hey Juice, mur inkiteb l-emigration. Anzi, kun kuraġġuż, ftakar li issa għandek tħalta rusu għandek bżonn il-flus. U kontra wkoll il-firda li tinħass f'iżolament ta' xi ħadd wieħed miskin li telaq u dbiet mill-familja kollha, hawnhekk bil-kontra l-immigration issir avventura ta' tnej, tnej min-nies fl-ħaret jgħid ejja nagħmlu l-bravura flimkien. Ħalli ingawdu nerġgħu niġu Malta sinjuri. Jiġifieri qed jipprova jqibih l-idea konvinzjoni totali, naturalment. Kapaċità kbira li tispikka fih kienet li jaff jitbiet ħafna mill-verżjoni oriġinali, imma fl-istess ħin kapaċi iżomm ċertu ganċijiet mal-oriġinal, xorta. L-altalena ssir l-art talena, li per li dak u di. Daw kienu kanzunetti li l-oriġinali kienu jafuhom in-nies, allura b'dan il-mod il-verżjoni Maltija tindara iktar malajr. L-ewwel smajtu pereżempju bjond, aw ronda wara l-ronda, minn bjonda bella bjonda. Kienu ħobb jagħmilha ħafna. Fil-fatt se nsemmalkom waħda Napolitana, ħansemmalkom il-verżjoni oriġinali l-ewwel. U mbagħad se nsemmalkom il-verżjoni tagħha Maltija. U se nsemmaħilkom forma ta' performance li tajna dal-aħħar fit-Teatru Manuel. Għaliex tiġi sabiħa rreċtata wkoll. Din hija Napoleone e Napoli. Napoleone Napoli si fa chiamare, o cuore tutte femmine vo conquista, e suonamma la marsigliese, ma votamma la tarantella, e dicimmela che è più bella, ci suonamma per balla, tarantì, tarantè, tarantà, per Napoleone Napoli, a marcia che sta qua. Napoli, Napoli, Napoleon, te grida imperatore da più bella gioventù. Napoli, Napoli, Napoleon, te spassa con l'amore perché vince sempre tu. Ma che vuoi, passa la storia, proprio come Napoleone, Napoleon. Napoli, Napoli, Napoleon, ma meglio di fortezza che tu puoi dare no. Sta brunetta zitto zitto, dolce dolce da sconfitta, proprio come succedette che sconfitte va a terra.
Napoli, Napoli, Napoleon. Zaħiru fit-triq tagħna jinnilab ma' tfal tabbini flok medalji bħal xi ġeneral. Trid tarana li tfal taħdejna, bottijiet u landi fidejna, isna rbaħna mill-gwerra ġejna, inkantawlek ferħanin, għaddejjin, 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 u li mexxej tagħhom daw jgħidu li l-kol sejrin. Napoleon, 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 kappell nilbes ġoras tittawali tal-kartun. Napoleon, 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 bħala ġeneral tagħhom qudiem nimxi bir-raġun wara ftit għaddiu l-glorja għax il-vittma tagħhom jiena kont inkun. Napoleon, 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 u povru kappell frażi li kon nilbes tal-kartun, jaqbżu fuq sitta il-kappell jafġuh beritta. Natuna il-buqa noħroġ b'xi girfa girfun. Napoleon, Napoleon, Napoleon. Wara ftit għaddiu l-glorja għax il-vittma tagħhom jiena kont inkun. Napoleon, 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 u poplu kappell frażi li kon nilbes tal-kartun, jaqbżu fuq sitta il-kappell jafġuh beritta. Nabdu natuna il-buqa noħroġ b'xi girfa girfun. Napoleon, Napoleon, Napoleon. Grazzi. Sewa, ħankomplu bil-kontribut tiegħu issa fil-ġeneru ieħor il-makjetta, il-kanzunetta b'xejra umoristika. U għal-iktar ġeneru li joqrob lejn it-tradizzjoni tal-għana fil-kontenut, mhux fl-istruttura tiegħu. Fix-xena tal-għana popolari aktar il-terminu makjetta daħal ma' Fredu Spiteri. Fil-fatt kien hemm taħdita wkoll dwar Fredu Spiteri bħala parti minn dan il-proġett. Fredu kif kont qed ngħid li rnexxielu qarreb ħafna l-għana lejn il-kanzunetta. B'użu eċċezzjonali wkoll tal-komiċità, niftakar kont attendejt għat-taħdita li saret u verament ħadgost nisma' l-eżempji li kien ġab Manuel f'dik it-taħdita. Gaetano żied inserta fuq il-palk ma' Fredu Spiteri, però iż-żewġ ġeneri tagħhom ivarjaw. Però karatteristika li għandhom komuni ħafna hija li it-tnejn li huma l-umorizmu fih jevitaw li jdaħlu id-doppju sens. Ma jużawx doppju sens fl-umorizmu tagħhom. Allura b'dan il-mod Spiteri aktar x'inkonxjament biet l-għana mill-istigma ta' ġeneru baxx. U min-naħa l-oħra Gaetano Buttigieg, anka l-fatt li kif kont qed ngħid l-ewwel daw kien jagħmilhom l-iktar għat-tfal tal-azzjoni, kienu dejjem notfa, allura bekk il-ħila tagħhom fl-umorizmu tispikka iktar fid-dawl ta' dawn il-limitazzjonijiet għax iċ-ċajta il-parti umoristika tal-makjetta kienet iktar tistrih fuq l-għażla għalija tal-kelma. Żgur li l-iktar waħda popolari ta' Gaetano hija mmorru għażrinċijiet fil-fatt. U ta' min insemmaw biċċa minna. Fil-fatt l-umorizmu ħafna drabi Gaetano joħolqu billi ta' parsi Ingliż u Malti ma jiftemux, il-Malti ma kakk imma biex jieħu dak li jrid. Arana jienu hija kemm insibu bottijiet għal-marsa tal-Ingliżi ħalli naqdu żrinċijiet. Jien nċaflas ġol ilma u hija jiżloq fit-tajn, immorru tnej bil-ġirja biex ninħaslu fuq il-għajn. Arana, arana, arana infittxu l-bottijiet. Arana, arana,
li tikeċċina beda jajat go away. U jien irrispondejtu għatlu Johnny, what you say? Għamil taftit tal-ibla ħatta parsi ma fimtux, bil-Malti għet li l-ħija nibqa wawu ma morrux. Arana, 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 l-Inglis kif ixkilni. Arana, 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 bil-Malti tħaqna bih. Il-ħila fil-makjetta wkoll tistrih ħafna fuq il-ħila interpretattiva tal-makjettist. U allura biex xieraq nisimgħu anke l-vuċi allegra ta' Gaetano stess u artikolata ħafna. F'makjetta oħra tal-Postman, miskin ġwan dak il-Postman. L-istessa u hemm dak il-lobbej il-Malti u l-Ingliż. Oh, miskin ġwan dak il-postman, fix-xem xuxiet għaddej, barzak kamden lamon u wassal li ġej. Jekk jizloq xi banana, dawk li jiġru fl-art, għax jisriħ tit nistiklu trid jekk iwassal li tard. Oh, miskin ġwan dak il-postman, fix-xem xuxiet għaddej, barzak kamden lamon u wassal li ġej. Kien versatili ħafna kif tistgħu taraw fl-istil, Gaetano semmejna Sanremo, Top 20, l-kanzunetti Napoletani. Naturalment, ir-ritmi kienu diġà definiti mill-kanzunetta oriġinali, ma kienx ċaqla ir-ritmu. Allura l-ħila tiegħu tispikka aktar f'kemm kapaċi jibża għal-kelma Maltija f'dan il-każ li kellha aċċenti u mużikalità differenti minn lingwi oħra. Mela qed jaħdem fil-limiti tal-oriġinal li tfasslet għal lingwa li għandha intonazzjoni differenti. U fl-istess ħin qed jibża ħafna l-Malti. Dan ir-ritratt fil-fatt juri kemm kien joqgħod attent għar-ritmu. Is-sinjali huma s-sillabi tal-kanzunetta. U mbagħad għamel il-punt fejn derlu, issa jien ma nafx li ma verżjoni sema ta' Return to Me għaliex l-istess kanzunetta kienu jkantawha ħafna kantanti differenti ma' Amerikani, Ingliżi, eċetera. F'dal każ all right, għaw Dean Martin, ekku. Fil-fatt ma naħsibx il-verżjoni li tfajt jien ta' Dean Martin, ċerta. Però ħanaraw kif kien vera kien jimxi eżatt mas-sillabar. Ħanitfa' l-verżjoni u taraw kemm il-full stop edem għaliex kien probabbli jistenna. U il-koma forsi l-pawża kienet tkun iktar qasira. Return to me. Oh, my dear, I'm so lonely. Hurry back, oh, my love, hurry back, I am yours. Return to me. For my heart wants you only. Hurry home, won't you please hurry home to my heart. My darling, if I hurt you, I'm sorry. Forgive me, and please say you are mine. Return to me. Please come back, Bella mia. Hurry back, hurry home to my arms, to my lips and my heart. Kienet jagħmel użu minn kanzunetti wkoll li fihom il-lirika kienet diġà matura, allura anku fil-użu tal-Malti kellu jkun matur ukoll. Kien ukoll avventurus ħafna fil-mod ta' kif kien jirrima.
għanna Lay Down Your Arms u żgur ta' full versjoni Maltija li min jiftakar lilu. Come to the station, jump from the train, march at the double down Lover's Lane, then in the glen where the roses entwine, lay down your arms, lay down your arms, lay down your arms and surrender to mine. Għataw il-verżjoni Maltija malajr. Tlaqna? Imxu soldati għal-manuvrar, din disciplina tal-militar, smart bil-bere, flok beritta tal-pizz, tajdu li xkif, għax teħlu stoplif, mela marċ bas ħafif, et nordnalkom b'servizz, jinkelli hija Tomi, minn meta konna żgħar, kien jilab tas-soldati miġnun għal-militar, kull solt li kien jiddobba, soldat ta' ċomp jixtriħ, u folin fuq il-mejda kien jajtilhom minnu fih. By the left, imxu soldati għal-manuvrar, din disciplina tal-militar, smart bil-bere flok beritta tal-pizz, tajdu li xkif, għax teħlu stoplif, mela marċ pass ħafif, et nordalkom b'servizz. Jekk tinnutaw, jirrispetta r-rima tal-oriġinal, eżatt. Però jżid magħha mbagħad jagħmel ir-rima ġewwina bej tajdu li xkif, flok jerġa' jirrepeti lay down your arms, lay down your arms. Il-kif taqbel malif u ħafif. U dik il-ħaġa kienet anke tgħin lil-semmija, speċjalment l-tfal, jiftakruha iktar malajr il-kanzunetta. Fil-fatt se nsemmalkom recording tagħha qed ikanta fuq l-Ark Royal u tistgħu tisimgħu it-tfal kemm kienu jkomplu miegħu. Ovvjament hu qed jgħajjat għaliex min jaf kemm kien hemm tfal. Imma tistgħu tieħdu idea ta' kemm kienu vera jinqabdu malajr dawn il-kanzunetti. U issa sentikom waħda wkoll illi tafuha ħafna u din hija se nlibbiskom daqsxejn l-uniformi għal ftit u nkantaw jien kelli hija Tomi minn meta konna żgħar, kien jilab tas-soldati miġnun għall-militar, kull sold li kien jiddobba soldat ta' ċomp jixtrih u folin fuq il-mejda jgħidilhom minnu imxu soldati għal-manuvrar, din disciplina tal-militar, smart bil-bere flok beretta tal-pizz, tajdu l-iskif, għax teħlu stoplif, mela mark pass ħafif, et nordnalkom b'servizz. Insomma, tirrealizzaw kemm vera kien jappella għal-ġenerazzjoni ta' żmienu. Kif għatilkom vera sfrutta dan il-qasam tajjeb u reġa' tal-ura lil-Maltin dak li xtaqgħu jisimgħu imma bil-lingwa tagħhom. U tista' tgħid il-Malti donnu rabtu hekk b'tant faċilità li anka kif tistgħu issegu kienu jitalmuhom malajr il-kanzunetti il-semmija. So, b'dal mod kompla jagħti prestiġju lill-lingwa. Imma dejjem ħadem bis-sempliċità. Il-kanzunetti tiegħu fl-aħħar mill-aħħar huma sempliċi kif qalu stess fl-intervista wkoll, il-kontenut huwa nazzjonal, popolari, didattiku għaliex kif għadna jgħallem ukoll u influenzat ħafna mit-trobbija kattolika u fl-istessin armonjuża tiegħu. Fil-fatt u stess f'wieħed mill-kodba fid-daħla tan-numru 14 jgħid jiena dejjem ippruvajt nikteb rima pjaċevoli u mexxejja u ma qadx infittex filosofiji. Ktibt songs sentimentali li jappellaw ħafna għal bniedem u bihom ippenetrajt il-qlub. U veru għaliex fil-waqt li forsi l-letteratura ta' żmienu kienet qed tgħaddi għal vjaġġ kbir, kompless tista' tgħid u avventurus li forsi qataħħa wkoll minn sezzjoni kbira tal-poplu għal xi żmien. Il-kanzunetta ta' Gaetano aktarx kienet qed tipprovdi il-forma waħdanija tal-arti tal-kelma, l-użu kreattiv tal-lingwa. U semmija kienu jiġu f'kuntatt magħha kuljum, speċjalment minħabba ir-rediffusion. Il-mużika dak li għandha u għandha l-funzjoni li tikkomunika ħafna. U probabbilment it-tixrid tagħha kien
iktar effettiv mill-kodba u mill-gazzetti dak iż-żmien, speċjalment anke minħabba li l-edukazzjoni kienet għadha lura xorta waħda. Sakemm imbagħad naturalment anke l-kanzunetta żviluppat ma baqgħetx bħal ta' Gaetano, il-kanzunetta anzi l-iktar kanzunetta li spikkat kienet dik tas-sebgħinijiet imbagħad. Ma nistax ma nsemmux l-Alfred Sisant, il-Manuel Mifsud u l-Walter Mikallef li bdew imbagħad jipprovdulna lirika iktar matura soċjalment li tistaqsi iktar. Fil-fatt, fis-sittinijiet, Gaetano naqqas mill-frekwenza tal-kitba. Ħareġ l-20 ktieb u mbagħad kien faslu l-21 imma għal xi raġuni qatt ma ħarġu. Ovvjament kien hemm l-involviment tiegħu kif smajtu fil-biografija fil-programm televiżiv kien quiz fuq min tiġi sultan. Bħal ħafna oħrajn kien ingħata essenzja wkoll fil-1965, jiġifieri żgur li kien impenjat mod ieħor imbagħad biex jipprova jfittex xogħol. Għamel żmien kien studja biex japplika mal-uffiċċju meteoroloġiku, jaħdem mal-uffiċċju meteoroloġiku. Kien għadda mill-eżamijiet kollha ma nafx qatt ma aċċettaħ ix-xogħol mill-lider. Ibnu Paul jiftakru jaħdem mal-ħaddim, kien jiġbor ir-riklami mal-gazzetta l-ħaddim u jiftakru jiġi għarqan xraba d-dar, jiġifieri kien żmien sa ċertu punt li naħseb fih kien tant impenjat li ftit kellu ċans jikteb dak l-ammont kbir tal-lirika. U mbagħad għamel żmien ukoll baqa' f'da xogħol fil-fatt ma' Borċen Dakwilina li wkoll kien jagħti ħafna xogħol u forsi naqqas mir-ritmu tal-kitba. Barra minn hekk ovvjament il-familja kbira tiegħu m'għandix dubju li kien impenjat ħafna biha wkoll imma provditlu prioritajiet oħra li anku wara jimxi magħhom. Baqa' jkanta xorta waħda, però f'ambjenti iżjed familjari. Imma insomma kif jgħidu bin is-sena għandu nofsa u anka it-tfal tiegħu kollha tista' tgħid li wirtu t-talent tal-lirika minn għandu ma nistax ma nsemmix il-kodba ta' Marien Zammit. Anti Anna ħadmet ħafna fil-qasam edukattiv bil-kanzunetti ta' tfal u anka l-Aġenzija tal-Litterizmu qed terġa' toħroġhom issa f'forma ta' filmati. U naturalment anka aħna n-nepotijiet bqajna nħobbu l-mużika. Jiena wkoll għamilt studju sena l-oħra fuq u fil-fatt ġbart tarif biografiku tiegħu u anka il-lirika kollha tiegħu u klassifikajta. Fil-fatt irnexxiel insib ma kellix idea li ħansib daqshekk 652 lirika bil-Malti u barra minn hekk sibt 323 taqbila tar-riklami. Għaliex hu kien jifdi l-ispejjeż tal-kodba bil-riklami u ħafna drabi ir-riklami kien jagħmilhom jew forma ta' kanzunetta l-istess jew forma ta' taqbila. Mhuwiex xogħol konkluż, nittama, nixtieq li nerġa' nagħti iktar ħajja lill-materjal tiegħu u fil-fatt nirringrazzja l-proġett ta' tradizzjoni orali wkoll li tani dan iċ-ċans li naqsam dat-tarif magħkom u anke nsemma xi kanzunetti minn tiegħu. Bħala kantanta jiena nemmen li kull forma ta' arti għandha l-istorja warajha. U meta jkollna għarfien iktar storiku, iktar kontestwali dwar l-arti li aħna nipparteċipaw fiha, naħseb jiena napprezzawha iktar. Fil-każ tiegħi għall-inqas inħossni inkanta biktar ġenwinità u forsi qed ngħin bil-kontribut żgħir tiegħi lill-kanzunetta timxi iżjed il-qudiem ukoll. Grazzi lilkom ovvjament tal-li kontu għaw, grazzi lid-Dipartiment tal-Malti u l-organizzaturi tal-proġett ta' tradizzjoni orali. U mhuwiex għax ma jiflaħx imma nirringrazzja ħafna lil Professur Manuel Mifsud ta' Kemeni fir-riċerka. Grazzi. Ħad gost narakom tkantaw ukoll ħafna. ġibtilna ħafna memorju u nostalġija li taslili, għaxan kif takart il-mama u l-papa, dawk il-kanzunetti konna nisimgħu minn għandu, tal-libtom bl-ammentin ukoll. Grazzi ħafna. U s-Sinjur Salaf jaġabli anke l-kodba tiegħu, forsi minn jagħtihom titwila. Doris tal-memorji illi ġibtilna.
dejjem kont impressjonati kif ġiliet. Bis-sempliċità u bir-rima ħelwa għal dik il-kapaċi jagħmel. U llum meta kont qiegħed mhux qed jaħdem. Meta kont qed nara mhux speċjali l-lirika ta' Dean Martin u Return to Me, kont qed naħseb għad kemm għandhom bżonn ċerti kantawturi żgħażagħ tal-lum jagħmlu ftit crash course fuq Gaetano Buttigieg. U qed ngħidha mhux bċajta ta' ġifi naħseb bis-serjetà hemm bżonn li Gaetano Buttigieg jiġi studjat minn min jipprovi jikteb il-lirika. Mhux qed tkellem fuq l-aspett tematiku hawnhekk, fuq it-teknika. Għax meta nara kemm kellu Malti sabiħ, kemm l-aċċenti ħafna drabi kienu jaqgħu posthom perfettament. Kif qatt inti b'dik ir-rima interna illi kien jagħmel, li kien jivvintaw għax kienu ħossa li toqgħod iktar. Illum iddeġenerajna. Mhux qed nitkellem jiġifieri għal kulħadd, għax għandna llum kantawturi tajbin ħafna, imma meta nara kultant kemm ikonna Malti ħażin. Kemm ikonna kliem illi nataw aċċent ħażin, illi l-kelma tingħat mod u mbagħad titkanta b'aċċent l-iktar stramp. Ngħid x'ġara? Kif tlifnihom dawn? Għalhekk jiena nixtieq nappella li dax-xogħol li għamilt inti jiġi estiż forsi ħafna iktar ma nafx kif ta' ġifieri, ma nafx kif. Imma illi jasal għand min għadu jibda jikkomponi biex ikun jaf x'ġifieri tikkomponi. Għaliex hekk inti m'għandekx din it-teknika, allura m'għandek xejn. Mhux billi tipprova tikteb kanzunetta. Għaliex niftakruh konna l-klim ta' Gaetano bħalma qatt inti. Għax joqgħod postu. Għax isek tajt din ma setax ma tkunx hekk. Din hekk kellha tkun. Din xitla li telat mill-art u telat hekk b'mod organiku. U hekk kien jikteb. Meta smajna dik is-silta ta' l-Ark Royal. L-Ark Royal kien ikun parti għal mijiet ta' tfal. Mijiet. Minn għalija kien isser żball f'xi parti minnhom tal-miliet kien hemm xi 1000 u ma nafx kemm. U stemgħu hemm it-tfal, ikantawhom kollha, kulħadd kien jafhom. Fil-fatt anke kodba l-ewwel wieħed ippubblika 6000 u nħatfu. U bdew jgħidulu erġa' pubblika iktar u ma xtaqx jerġa' jippubblika l-istess wieħed għax qal li għandi ħafna iktar kanzunetti. U mbagħad beda jippubblika beda jistampa, skużawni, 12,000 kull darba u kien hemm min jibbukjhom minn qabel u dejjem kienu jinħatfu. Preċiżament, jiena niftakarna immorru malli kon nisimgħu li ħareġ ktieb ġdid ta' Gaetano mmorru għand tal-kodba taż-żejtun u l-ewwel jgħidlek spiċċawli. U tittoqgħod tistenna l-ktieb jarġi jasal. Il-kanzunetta famuża Lejda Ramsey kelli ħija Tommy, eċetera, eċetera. Niftakarna nkantaw morru xi ħajk tal-azzjoni kif ikunu għaddejjin, inkantaw ukoll, kulħadd jafa blamment din. Jiġifieri kellu dan is-seħer, din il-maġija tal-kelma. Illi mhux biss għax il-kanzunetti kienu popolari, veru, Lejda Ramsey kienet kanzunetti li kien jafu kulħadd dik il-ħabta anki bl-Ingliż. Imma is-seħer tal-kelmi li l-kelma toqgħod mingħajr taqanżieħ. U dik li nħoss li għandna llum. Illum xi drabi għandna lirika bil-Malti illi mi bil-Malti xejn. Ta' parsi bil-Malti, għax ansħa u mhix posta. Għanna bżonn crash course kbir fuq Gaetano Buttigieg. Ġili bil-barka li hi moderna, imma xi kultant vera xorta trid toqgħod attenta lirika. Wara kollox kif għadna il-mużika għedem biex tikkomunika u jekk laqas il-kelma met tifhem għaliex m'għandix aċċent postu kif se tasal faċilment. Proset. Li xtaqt nsaqsi jiena qabel ma sirt naf bil-nannu. Kon naf ftit minn daw id-diski mill-kampijiet tas-sajf li kien ikonna ħna jien involut ma' Salesiani. Kienna ikonna kampijiet tas-sajf tal-Brigades. U daw id-diski konna nkantawhom, anke Edward kien. Konna nkantawhom, jiena kon nafhom għax kienu jtuna karta u nitalmuhom. U konx naf li ovvjament u għata mbagħad skoprejt insomma. Il-mistoqsija issa hija li kieku ma nafx, kieku kien hemm fil-70s u l-80s u l-90s baqa' sejjer. Kieku nimmaġina li kien jaffettwana aktar, forsi kif qed jgħid, il-mużiċisti tal-lum, il-songwriters, il-nies li qed jippruvaw ikkantaw bil-Malti, għax naħseb li l-problema hija li kien hemm gap kbir
U fej il-mużika moderna iktar influenzat 70s u 80s, iktar influenzat tal-lum naħseb jienu 90s, dak għal-qas fil-ġenerazzjoni tiegħi. Alla kieku kien hemm dak il-bridge, naħseb kien ikun hemm xi ħaġa popna aktar Malti sura kif qed tgħid inti. Naħseb u kien strumentali ma fil-mod ta' kif jikteb biex jibda din it-triq. Naħseb mbagħad kienet naturali li jħodlu postu iktar mużika ta' diskoteki ta' dak iż-żmien. Ġifieri naħseb għamel żmienu tali seta' u ħalla lil min wara jipproduċi materjal li hu tajjeb ukoll, speċjalment tas-sebgħinijiet. Materjal tajjeb ħafna. Naħseb hemm laħqet il-qofol tagħha jiena il-kanzunetta fil-fatt. Naħseb tista' tikkumment. Ħadd pjaċir ħafna nisimgħek. Għalqet li ħafna memorji sbieħ. Gaetano kien mhux biss kanzunetta ta' barra jagħmel il-lirika Maltija, imma kien juża temi, jien għandi ħafna mill-kotba tiegħu. Għandi ħafna bajt iżommhom. Juża suġġett. Ħanati eżempju. Kien hemm kanzunetta ta' Polanka. Kien għandu żgħir, kien kiteb I'm just a lonely boy. Imma Gaetano ma baqgħetx kanzunetta I'm just a lonely boy. I'm just a lonely boy. Kien ta' laqta, jintifel il-tim. Il-patos ta' emmek kien daħal ġifiri f'suġġett. Kellu anka oġġetti oħrajn, it's now or never, mux jaqleb il-klim. Issa jewqat kif kien minn prova jagħmel. Għal-kessera wkoll, pereżempju, l-idea ta' jekk issir x'issir żomm dal-parir. Mela, eżatt. Kellu ħafna minn dawn. Il-fatt li jiena naqbel ma' ħafna ma' Trevor min irid jikteb hemm eżerċizzju ta' dawn il-makjetti li wieħed irid jagħmel biex jidra qabel is-sillabar u l-kwantità tal-makjetta iġġalek tidra tqassam l-aċċenti kif qed jgħid Trevor. Tkun bżonn juża li bniedem jitħarreġ jaqbad il-melodija ta' barra u jikteb fuqha. Tgħinu biex dan. Proset ħadd pjaċir. Grazzi lilek ukoll li ġejt. Dorti, irrid tinsaqsik. Kemm taħseb, għandi isu 3 kummenti, kemm taħseb mill-esperjenza tagħkom tal-kunċert li għamiltu Salesiani u tal-kunċerti li għamiltu it-Teatru Manuel u forsi xi avvenimenti oħrajn li organizzajtu. Kemm taħseb li hemm post għal daw il-kanzunetti f'verżjoni iktar kontemporanja illum? Fis-sens aħna naċċettaw li nisimgħu jiena f'kanzunetta ta' snin 70 ta' Freddy Portelli, speċi taħseb li hemm minn reazzjonijiet li kellkom li hemm spazju fil-pajsaġġ akustiku tagħna anki għal dawn il-kanzunetti. Jiena għalija personali jinstemaw sbieħ ħafna. Kelli kuntatt magħhom fil-passat imma ma niskantax li hawn spazju għal-jom, imma fl-istessin minn ċert hijiex biss impressjoni tiegħi dik l-ewwel ħaġa. Tieni ħaġa, naħseb li il-mod kif juża il-lingwa għandu s-seħer speċjali tiegħu. Aħna nfittxu l-maġija fil-kelma. Għalina il-kelma kapaċi toħloq maġija li l-forza tagħha hija ikbar mill-kelma nfisha. U din ir-rima interna, il-mod kif juża kliem bl-Ingliż li kien jintuża fil-ħajja ta' kuljum. U mbagħad jidħol f'dal kuntest fejn għandek storja, ritratt ta' bniedem, jew ritratt ta' mument, biċċa mill-ħajja tagħna ta' kuljum. Dawn huma kollha speċi affarijiet li u jirnexxielu jesprimihom mhux biss bħila ma b'maġija għalija, hija l-maġija tal-kelma meta użata b'mod li narfuh
imma fl-istess ħin huwa xorta speċjali. It-tielet ħaġa hija fuq relazzjoni bejn il-Lana u l-kanzunetta ta' Gaetano Kanta. Jien naħseb li Lana minn dak li rajt, Lana qatt ma kellu funzjoni għall-komunità kollha, għall-poplu kollu bħalma kellu ix-xogħol ta' Gaetano Kanta. Allura f'dan is-sens naħseb li Lana dejjem kien għal dawk in-nies li rridu jgħixu Lana. M'iniex ċerti li qatt Lana seta' jew jista' jkollu funzjoni popolari għax qatt ma inkiteb għalhekk. Għandu ħafna karatteristiċi anki ta' tensjoni u ta' konflitt u ta' lob daqsxejn goff bil-klim kif spjegajt inti illi ma joqgħodx f'kuntest ikbar. Jien fil-fatt nissuspetta li qabel kantawturi bħal Gaetano Kanta kellek il-tip ta' kanzunetti li semmejt inti meta semmejt il-Lost Voices. Jien iktar nara l-Gaetano Kanta bħala kontinuazzjoni ta' dik it-tradizzjoni milli issa naturalment jien ma nafhimx fil-mużika u fil-tradizzjoni tal-kanzunetta, ma speċi għalija ħafna forum differenti tal-Lana u hemm ċerti forum illi b'xi mod imiss magħhom Gaetano Kanta u hemm oħrajn li ma jmiss magħhom. Jiena bħall-ispirtu pront. Forsi iktar il-fatt jew ma nafx. Forsi tista' titkellem iktar fuq hekk inti. L-ewwel nett dwar kemm hija posta illum il-ġurnata sissa kif qatt int kull meta għamilna kunċert jew semmajthom, jiena dejjem inħoss li isni rrid nagħtih il-kuntest. Għaliex jiddependi x'kanzunetta imma ħafna minnha ma tistax ma tispjegax il-żmien li fih inkitbet. Illum mhux se jifhmu l-uġieħ tal-firda tal-immigrazzjoni jekk sempliċement ħadd kanta Arrivederci Malta jgħidu. Ma naħsibx li hawn posta f'dan iż-żmien mingħajr kuntest. U għalhekk nixtieq li forsi min huwa mitla tal-kanzunetta ikollu iktar għarfien storiku dwar minn fejn bdiet il-kanzunetta wara kollox biex ikun jista' jifhem aħjar il-lirika ta' Gaetano. Ma kienitx il-kanzunetta li tipprova tikkritika jew tistaqsi mistoqsijiet iktar reżistenzjali. Ma kienx it-tip ta' kanzunetta, kienet il-kanzunetta li tipprova twassal kif jgħidu xi ħaġa ta' tagħlim bis-sempliċità tagħha. Jiġifieri llum meta tisma' bands bħal-lum li ħafna drabi żgħażagħ fihom qed jesprimu lirika iktar ta' x'jemmnu jew ma jemmnux fih. Ma naħsibx li hija faċli li sempliċement titfaħħa hemm barra mingħajr kuntest. Naħseb huwa ta' żmien, Gaetano kien ta' żmien u rridu nispjegaw jew nifhmu iż-żmien li nkitbet fih. Dwar il-maġija tal-kelma, xorta naħseb li għalkemm kienet sempliċi naħseb li vera, xorta hemm l-intelligenza fiha. Ħafna fil-mod speċjalment ta' kif xorta jipprova iħalli elementi tal-oriġinal u fl-istess ħin qed iwassal xi ħaġa totalment differenti f'kuntest Malti. Dwar Lana, fil-fatt waqt li qed nipprepara l din il-taħdita bdejt ngħid Gaetano kien il-bot mill-Lana sa ċertu punt, imma fl-istess ħin anke meta nisimgħu li jikanta b'ċertu leħen oli, sa ċertu punt naħseb kien influenzat minna, avolja ma kienx forsi jisa bħala l-ġeneru li assoċjaruhu magħha. Però naħseb xi ftit mill-influenzi għandu tagħha. Kif qed inti imma Lana ma kienitx hemmhekk għal kulħadd laqas dak iż-żmien, jiena forsi ma tħallx fid-dettalli anke s-soċjetà dak iż-żmien kienet iktar maqsuma bej
n-nis li kienu jihdu gost jisimaw lana u għandek in-nis l-oħra li jattendu għall-opera, per eżempju. Jekk tiftu il-Malta Rajt Malta Tinbidel ta' Ganado, issib ħafna dwar l-opera u ma ssibx dwar lana jew dwar il-mużika popolari, issib dwar il-British Institute u x'kien isir dak iż-żmien. Ġifieri jiddependi f'liema klassi kont inserta fis-soċjetà wkoll. Imma mbagħad għalhekk il-kanzunetta hija popolari għax jismawha iktar nies u xterdet permezz tal-iktar mezz effettiv naħseb ir-rediffusion li kien jilħaq lil kwalunkwe klassi, kwalunkwe età, familja, jekk hux f'xi villa jew f'xi razzett. Naħseb għalhekk imbagħad hija meqjusa bħala popolari fiha nnifisha. Ma nafx weġibtekx. Ma ġewx is-sidis hawn jew każett tagħhom daw. Sissa le, vera, nittama li forsi namlu aħna dil-biċċa xogħol. Mlandi il-mikrofon fidejja, l-għamet proset inti personali, mux nannuk biss, ġifir kont tajba. Smajt sewa, jena li minn barra li kien jgħati l-lirika bil-Malti għal-kanzoti tal-Italjani u Ingliżi kellu xiftit oriġinali? Iva, kellu oriġinali. Fil-fatt, waħda minnhom u kien għal li kien jieħu sem fil-program ta' Sija tal-Morda ta' Monsinjur Michela Zoppardi. Fil-fatt, meta iċċelebra l-25 anniversarju minn mindu laħaq saċerdot, kien għamillu waħda kienet oriġinali l-akbar ħabib jisima fuq il-saċerdot. Kellu oriġinali wkoll. Ħafna drabi kienu jkunu forma strofika però li għandek melodija għal-strofa u dejjem tirrepeti ruħha. Ġifieri mbagħad iknerġgħu naqbdu mal-ġeneru tal-għana, f'dak is-sens kienet tiġbaħ il-għana wkoll. L-għana kien popolari ħafna, ma ċertu tip ta' nies, ma n-nies tar-raħal. N-nies tar-raħal mhux biss l-għannajja, kienu n-nisa tad-dar jgħallu l-għana tal-banju kien ma' kull imkien, imma mhux ma' kulħadd, mhux in-nies tal-ibliet. In-nies tar-raħal sal-gwerra kienu distinti minn nies tal-ibliet, kien ġrat rivoluzzjoni soċjali meta bil-gwerra ħafna nies mill-ibliet marru fl-irħula, jien nafhom il-familja tiegħi għamet kriżi kbira, fija u nqalbet id-dinja. Ġifieri l-għana tilef il-kontest soċjali tiegħu ma nitklux hemm. Però ħafna forum tagħna wkoll naħseb ukoll li rid ngħid l-għana huwa jiena ma narax li huwa wirt mużikali, tidru x'qed tgħid, huwa wirt poetiku, huwa wirt tal-lingwa bil-kliem. Huwa logħba li ħaddieħor fil-kultura Ewropea m'għandux. Iż-żeġel l-aktar jaqbel miegħu, hija kompetizzjoni bil-kliem. L-għana jridu nikompetu jiena u inti. Xi ħadd irid jitlef, xi ħadd irid jirbaħ. Issa peress li qalu li l-għannejja jiġġieldu neħħewlhom dik. Inti ma tistax pereżempju tgħid tal-futbol tiskurjawx għax l-oħrajn jiġġieldu. Irid tiskorja. L-għana huwa kompetizzjoni bil-kliem, però li ma dawk li babsu fil-kultura ma jifhmux din mhux parti minnhom. Issa, l-għana ġibis fidajn nies li huma kulturament mux għolien ħafna allura bata. Ma nitlux fija, insomma. Però ġifiri interessanti il-post Gaetano kanta fil-kant ta' żmien. Kif semmu s-Sinjur, naħseb qegħdin ġenerazzjoni li id-diska Maltija kważi spiċċat ftit ħafna tisma' fuqha, ġifieri naħseb anke jkun hemm dak il-tikka effort li anke vera hawn l-istorja li qed titqal fid-diski mhumiex tissa. Naħseb xorta b'dak in-naqqa effort li ikolla l-opportunità li tinstema' kif inhi x'inhi l-istorja hemm ċans li terġa' tqajjem il-ħeġġa biex in-nies jerġgħu jiktbu bil-Malti. Ġifieri ma naħsibx li bil-fors li tikteb bil-Malti b'mod kontemporanju l issa speċi ta' tista' anke taqbad id-diski kif huma u naħseb terġa' tihom dik l-ispinta biex jerġgħu jippruvaw joħorġu. Forsi tihom dik in-naqat wisq
fejn tidħol il-mużika biex ikunu naqqiżjed moderni, ma naħseb il-fatt li qegħdin f'fażi fejn tinqabeż din il-ġenerazzjoni ħadd ma ħajkun aħna għadna bħalissa qegħdin f'dik iż-żmien fejn tgħid iwa li jiena għandi memorji tagħha ta' meta kont żgħir, ġifieri mbagħad ħaddix dik il-ġenerazzjoni. Ġifieri naħseb qiegħda f'sitwazzjoni fejn tgħid jew ħa nilagħba l-logħba jew inkella jekk ovvjament ħa nipprova nistenna li inġib il-kliem ovvjament tantaw lingwi li Le, l-iskopu li b'xi mod intuha ħajja, ma norbtuha nippruvaw norbtuha mal-kuntest. Naħseb importanti. Nifhem, imma naħseb il-fatt li iż-żmien qed jgħaddi. Mi jekk tara tal-indipendenza u fi żmien il-ġunta djoċeżana u l-elezzjoni ma tistax toħroġhom illum żgur għax jgħidu mhux għax fihom l-ebda tajjir qatt ma kien juża tajjir, imma bil-fors trid tipprovdilhom il-kuntest sa ċertu punt biex tapprezzhom. Kull parti jiena kun parti minn stampa ikbar. Ekku, minn pajsaġġi kbar. Tisma' l-Brikkuni jew il-Dune jew Brodu imma tisma' wkoll Iviva. Speċi tisma' wkoll vuċijiet oħrajn, tisma' l-għannejja, tisma' xudi, tisma' semenza. Ovvjament, bissa toħod tismaħħom il-ħin kollu, għax mhumiex. Naħseb fuq nota pożittiva naħseb qed jerġgħu iqumu dawn, anka Milux reġa' sar il-ħna mitlufa fil-fatt. Naħseb huma kollha mezzi ta' kif qed jerġgħu jħorġu fil-berra, jerġgħu jirxuxtaw dawn il-kanzunetti. Fil-fatt kien idaħħal l-istorja u wkoll kien idaħħal kollox. Ġieli kien hekk meta speċjalment tkun xi ktieb għal xi ħaġa speċjali. L-għonet poset tassew Dorothy, ħabbeċ nisimak ħafna, minkejja ġfilina minix taqsek mitla ta' suġġett, ħabbeċ nisimak ħafna u ħabbeċ nisimak kanta u koll. Uħud mid-diski u mill-kanzunetti oriġinali ta' snin 60, għal-kem forsi nażżuħ ma tantxina familjari daqsek magħhom, ġilis majt verżjonijiet tagħhom u ġilis majt per eżempju xoħut mill-ismijiet tal-kantanti u tal-mużiċisti għax Nannuwi per eżempju, Nannuwi Mr. Rommi huwa direttant ħafna tal-mużika ta' snin 60 ġifieri u għandu ħafna każett bil-mużika ta' snin 60 ġifieri b'kanzunetti u disk ta' snin 60. U ġifieri dak għeni speċjata biex nifamilja fil-sektar ma' suġġett. Li xtaqt nistaqsi huwa speċta kif l-edukazzjoni ġenerali fi żmien Gaetano kanta speċta kella dak l-effett sabiex speċta sabiex taffetwa ngħidu hekk speċta sabiex taffetwa l-hawnhekk kif isa spiċċat lagħna u speċta kif speċta għenet li Gaetano kanta speċta jintroduċi il-konċett popolari fost is-soċjetà Maltija ta' dak iż-żmien. Naħseb bħal kwalunkwe ġenerazzjoni jiena nagħlem pereżempju l-kanzunetti li nisma' jiena mhux il-kanzunetti li jisimgħu it-tfal, anzi mnalla jkunu l-istudenti li semmawhom liġieli għax ma nkunx mitla daqshekk taw. Naħseb kull ġenerazzjoni għandha l-gosti tagħha. U naħseb l-edukazzjoni kienet waħda mill-forzi biss li affettwat forsi il-tuħ tal-għana u l-iżvilupp tal-kanzunetta. U kif kienet jgħid Tajjeb Ġużi Gatt l-ewwel. L-għana vera tisri ħafna fuq il-lirika mhux fuq il-melodija. Melodija dejjem l-istess. Allura meta qed tisma' f'salt wieħed dawn il-kanzunetti tant melodjużi mir-Red Diffusion mingħajr ma trid tipprova tisma' iktar u tipprova kemm jista' jkun
tidentifika ruħek magħhom. Kif jagħmlu llum mit-tarom anke għaddejjin bil-JBL, per eżempju, hija parti mill-identità tiegħek l-istessi, naħseb. Imma speċi tal-edukazzjoni affettwat, l-edukazzjoni ġenerali f'dak iż-żmien fis-soċjetà Maltija u dak iż-żmien affettwat sabiex speċi ta' tispinta ngħidu hekk lill-kanzunetti popolari bl-isem Malti speċi ta' issa affettwat kellha impatt fl-aħħar mill-aħħar. Kienet waħda mill-forzi li forsi influenzat il-gosti ta' żmiena. Speċi ta' b'xi mod ieħor kellha effett sabiex speċi ta' jintroduċi il-kanzunetti popolari bil-Malti Gaetano kanta. U li xtaqt forsi nistaqsu wkoll huwa possibbli dak iż-żmien l-edukazzjoni kellha effett daqshekk b'saħħtu li minn dak iż-żmien bi kif iġrek tistħi minn l-eruq tiegħek stess f'dak iż-żmien. Kemm naħseb l-edukazzjoni kemm anke x-xogħlijiet differenti naħseb u kellek xogħlijiet iktar puliti imbagħad iktar milli talit u x'vera anke nannu stess studja biex isir skrivan. Allura naħseb awtomatikament kont tieħu gost iktar tassoċja ruħek ma' ħajja iktar pulita, gosti iktar raffinati milli. Ekku. Għad gost ħafna nisimak għallina ċeta nostalġija. Tant sa fis-suġġett li isek kont tgħix dikinhar. Għamilt ħafna żmien ngħix f'dak il-perjodu. Mhux waħdi naħseb il-familja kollha tiegħi. Il-mod li tkellim taħna li konna ngħixu dak iż-żmien jiena bistom is-60 tinkotax. Ħadd fis-suġġett sew li isek kont tgħix dikinhar, il-mod kif bdejt titkellem isek għalik xi ħaġa ta' normali. Jiena li kont qed naħseb fuq l-għana, l-għana bħafna probabbilment nitkellem kien qed jaħseb fuq l-għana spiritu pront. L-għana spiritu pront għamna drabi hija lokalizzata. Però hemm l-għana tal-fatt. L-għana tal-fatt fit jew tibqa'. Il-fatt dal-aħħar ħarġu diski ta' Ċilja li kienu rekordjati ma nafx 60 sena ilu. Ħafna minnhom jibqgħu. Issa, rigward il-lirika ta' Gaetano, ħanna konna nisimgħu konna nkantawha miegħu, ovvjament ma konniex nagħtu każ. Illum ta' prezza ħażiet. Tista' tintuża, jekk sinsa maħal żgħażagħ tal-lum ma doqx. Ma tista' tintuża il-lirika speċjalment biex tgħallem l-istorja. Fil-fatt intużat. Tmur lura, mhux se tgħid li l-żgħażagħ illum isma' Rivederci Roma. U tiftakar fa' Rivederci Roma kienet importanti għalina dak iż-żmien kont miegħu jien illi ma jagħmlux Rivederci Darling. Kelma Darling kważi kienet iċċensurata. Biex kien hemm żewġ kanzunetti, Rivederci Darling u Rivederci Roma. Fuq Rivederci Roma kien jafas. Bla dubju. Kien dak iż-żmien, jiena kont l-azzjoni Kattolika tal-Marsa, kien jallimni, ġieli anki ħadna gruppi żgħar fid-dar tagħkom, it-tela tal-Ġiżwiti, tant kien dedikat, jiġifieri. U kemm konna morru fir-rħula oħra, konna għandu Gaetano tagħna, mhux Gaetano kanta. Konna kburin bih, fil-fatt. U kien jagħmel unur lilna tal-azzjoni Kattolika tal-Marsa. U kien jallimna, però konna nkantawhom speċjalment ta' żrinċijiet. Illum ma tgħidix it-tfal ma tistax taqbad żrinċijiet. Ekku, dika ħaġa oħra pereżempju. Però l-istorja kienet dik li inti tmur taqbad żrinċijiet. Fuq masu li taw daqqa ta' ballun u qasmulu rasu, alla ħares tajdallu, ġifieri. Żminiet jinbidlu. Dorit, jien inaqas ma' kulħadd ta' vera ħad gost li għanet nisma' lilek titkellem. Grazzi. ħafna tgost tisimak u tkanta, parti li tkanta sewa. Meta niġwa l-kant, ġifieri jien għattula kemm il-darba u xek, ġifieri għalija waħda mill-isbaħ vuġijiet femminili għal-kant bil-Malti, meta tkanta bil-Malti, naħseb m'hemmx fix tfixkel. Nixtaq insaqsi, hemm xi melodiji li nannu kiteb iktar minn lirika waħda lihom? Jew li forsi kien hemm il-lirika l-popolari dik li għaf kulħadd, mbagħad forsi xi verżjoni tal-familja. Kellu, per eżempju, il-Guaglione Napletana.
Per eżempju, jkun għamel waħda u pubblika kidir li fuq iż-żagħżugħ kienet, imma mbagħad per eżempju kienu jitolbuh biex imur ikantalhom is-seminaristi, per eżempju, kien jaddatta għalihom. Iva, u ġili anka sibt l-istess lirika b'titli differenti, per eżempju, imxu soldati, l-ewwel darba jkun semmija disċiplina militari, ma mbagħad għax kulħadd jibda jkun jafa imxu soldati, ikun ħareġ ktieb ieħor immira ta' tfal u jsemmija imxu soldati għax. Reklami. Nkonna nkantaw. Karrietta karnival. Iva. Karrietta karnival. U jkantaw fuq. U jkanta fuqhom, ekku. Il-vuċi tiegħu kont narafha. Veru, veru. Kien mezz ieħor ta' kif. Ninaqat mal-udjenza naħseb kemm minn qala prosit u kemm minn ħassa. Prosit tassew tal-prezentazzjoni u l-kant u l-diskors sabiħ. Jina laqtitni ħaġa inti u titkellem illi naħseb hija ħila straordinarja f'Gejtano. U qabad melodiji internazzjonali. Naqblu? Jiġifieri daw ma' melodiji tad-dinja. U qabad figuri wara dal-melodiji illi wkoll huma internazzjonali miċ-ċinema, mill-settur tal-kant, settur artistiku tal-kant. Imma mbagħad ma traduċix il-kliem dik nafuha kollha. Ittraduċa biċċiet mill-ħoss u żied magħhom bir-rima interna u bl-allitterazzjoni. Imma traduċa xi ħaġa oħra li ma tidirx mal-ewwel, ittraduċa l-kuntest. Ittraduċa d-dinja. Mid-dinja ta' din Martin għad-dinja Maltija tat-tappijiet. Tad-daqqa tal-qiegħ taż-żarbun tas-soldati. Jiġri daw kienu il-kompożizzjonijiet tiegħu kienu aneddotali, utopiċi, però kienu qed jagħmlu xi ħaġa oħra. Naħseb ħafna iktar straordinarja. Lil Malti qed jagħtuh id-dinja tiegħu b'ħoss internazzjonali. Ekku. Li hija kappola furżajr insomma. Jiġifieri li inti tisma' il-melodija ta' Dean Martin u d-dinja tiegħek. Naħseb l-ewwel reazzjoni tiegħi tkun daħqa ngħid isma' l-esperjenza tiegħi tat-tappijiet jew l-esperjenza tiegħi tas-soldati. Ma naħseb dik it-traduzzjoni hija forsi xi ħaġa li rridu nagħtu każ iktar. Huwa l-bniedem li adatta jinnaqbel ħafna miegħek meta semmejt il-kuntest, jiġifieri tneħħi l-kuntest u tneħħi ħafna mis-sinifikat tagħhom u għalhekk huma marbutin sfiq ngħid jiena minsuġin ħafna, jiġifieri l-eruq tagħhom imqabdin f'perjodu. Però inti fil-bidu jekk inti semmejt ukoll persuna oħra li jien naħseb ta' kollu li kontettat tagħmel ħafna sens, Gian Anton Vassallo. Għax Gian Anton Vassallo kellu eżatt l-istess riċetta. Jiġifieri bravissimu jgħallem fl-Università fi żmienu fit-Taljan. Jista' juża t-telzarin u uża bil-Malti. Jużalek Malti stilizzat, ma jużax il-negattiv, ma jużax ix-xejn, ma jgħidlekx ma mmorrux imma ma jmur jgħidlek. Jagħmel inverżjoni sħiħa tas-sentenza u l-kompożizzjoni jagħtiha karattru tant Malti li l-Maltin jatottaw dal-kwalitajiet kollha barranin mit-Taljan mingħajr ma jindunaw. U hemm toħroġ il-kapolavur ta' insabiħu Malta ta' mhux għax Malti l-baħrek jien, issemmi u tibda dal-ħoss u l-mixja li huma tiegħek sa ċertu punt, imma taħat ieħor bħala teknika sa punt ieħor. Naħseb dak il-kompromess li fit-tnejn li huma irnexxa ħafna. Veru. Ekku, naħseb u anke hija ħaġa li fl-istess ħin il-fatt li xorta hemm dak il-kuntatt ma xi ħaġa barranija, mbagħad tagħmlek iktar gburi b'dak bil-kuntest tiegħek fl-istess ħin għax qed televa għal xi ħaġa. Tlaqna.
Imxu soldati għal-manuvrar, din disciplina tal-militar, smart bil-beref log-beritta tal-bizz, tajdu li xkif, għax teħlu stoblif, mela marċ bas ħafif, etnor tal-kom-servizz. Jinkelli hija Tomi, minn meta konna zar, kien jilab tas-soldati miġnun għal-militar, kull solt li kien jiddobba soldat ta' ċomp jixtrih u folin fuq il-mejda kien jajtilom minnu fih. By the left, imxu soldati għal-manuvrar, din disciplina tal-militar, smart bil-beret log-beritta tal-bizz, tajdu li xkif, għax teħlu stoblif, mela marċ bas ħafif, etno tal-kom-servizz. Laħaq l-eta tijaw, ingaġġa fil-reġment, kulħadd ħa grazzja miegħu, malajr laħquh surġent, għax bleħnu lis-soldati kien jiddixxiplinom, manuvri jew parati dil-lajta jiċċassom. Imxu soldati għal-manuvrar, din disciplina tal-militar, smart bil-beret log-beritta tal-bizz, tajdu li xkif, għax teħlu stoblif, mela marċ bas ħafif, etnor tal-kom-servizz. Imbat fi żmien il-kriżi minn da Suez Kanal, kemm xow qudiem l-Ingliżi, għax rid jilħaq fizzjal, fit-toroq sanċenati minn 7,000 bot, tisimaw l-ordnijati b'dak leħnu qawwi sot. Imxu